Il-Gvern alloka art f'Ħal Farruġ fil-limiti ta' ħalluqa lill-kumpanija lokali Malta Dairy Products Limited biex fuqha tiżviluppa faċilità moderna li proċessar tal-ħalib lokali. Il-Ministeru għall-Agrikoltura qal li dan l-investiment huwa maħsub biex isaħħaħ is-sigurtà tal-ikel, iżid il-valur tal-prodott Malti u jkompli jtejjeb is-sostenibilità u l-kompetittività tas-settur agroalimentari. Il-kap eżekuttiv tal-Malta Dairy Products, Alex Briffa, għali bħalissa l-kumpanija għaddejja bl-istudji biex tassigura li l-investiment ikun sostenibli fit-tul u jkompli jkun ta' sostenna r-raħħala lokali. Minna ħatijaw il-kap eżekuttiv tal-Koperattiva Produtturi tal-ħalib, Filip Aġus, għal is-settur tal-ħalib lokali huwa kruċjali għas-sigurtà tal-ikel tal-pajjiż, l-aktar fi żminijiet ta' kriżi jew tfixkil fil-provvista internazzjonali. Il-ħalib lokali jipprovdi sors stabbli u konsistenzi ta' nutrienti essenzjali għad-dieta tal-bniedem. Barra minn hekk minn esperjenzi li għaddejna fi żmien ta' kriżi bħalma kienet il-pandemija u anke aktar kmieni dis-sena minħabba tfixkil fil-provvista ħabba mal-temp u hekk li l-pajjiż ikollu settur b'saħħtu tal-ħalib lokali u frisk tgħin ħafna biex tagħti garanzija lil pajjiż għas-sigurtà tal-ikel. Sakemm tinbena l-faċilità l-ġdida, l-Gvern intrabat ukoll li jestendi l-kirja tas-sit eżistenti fil-Ħamrun biex il-produzzjoni tibqa' għaddejja mingħajr waqfien. Il-Ministru għall-Agrikoltura Anton Refolo qal li dan il-proġett huwa pass importanti lejn settur tal-ħalib aktar modern, sostenibbli u kompetittiv.